Il-kalendarju importanti ferm fil-ħajja ta' kuljum. Madankollu ftitu ma' dawk li jafu kif il-mod ta' kif inkejlu l-ħin madwar id-dinja ġie stabbilit u kif dan inbidel matul iż-żmien. Mal-medda ta' żmien kienu bosta dawk li provaw joħolqu kejl differenti ta' ħin, iżda l-kalendarju Gregorjan huwa l-kejl l-aktar popolari madwarna, magħruf ukoll bħala l-kalendarju ċivili. Fil-fatt, hawn popli madwar id-dinja li jużaw dan it-tip ta' kejl filwaqt li jkollhom kalendarju differenti għal skopijiet reliġjużi, speċjalment dawk Musulmani. Il-Knisja Kattolika kellha semm importanti fil-kalendarju Gregorjan. Dwar dan tkellimna mal-istoriku Reverendu Dr. Nicolas Dublé li spjegalna l-evoluzzjoni tal-kejl ma' żmien. Dublé spjegalna kif il-kalendarju ċivili huwa bbażat fuq dak solari ta' 365 ġurnata. F'kull 4 snin ikollna 366 ġurnata. Però dan joħloq diskrepanza ta' 11 minuta mal-kalendarju solari. Fl-1582 il-Papa Grigor 13 ikkorreġa din id-diskrepanza. Dan għaliex dak iż-żmien din id-diskrepanza kienet laħqet l-10 tiem. Allura biex ikkorreġi ħa deċiżjoni li f'Ottubru ta' dik is-sena jikkanċella 10 ġranet mill-kalendarju. Propju n-nies marru fil-futur, qabżu 10 tiem. Bejn l-4 ta' Ottubru, ġifier raqdu fl-4 ta' Ottubru ta' dik is-sena u qamu fil-15 ta' Ottubru. Minn fejn wieħed jibda jotti żmien ukoll kien suġġett għal differenzi. Eżempju sal-ewwel seklu kien hemm modi oħra kif wieħed ikejjel l-età bl-użu ta' diversi punti minn fejn jibda l-att. Drawwa li l-Papa Franġisku għadu jżomma sal-lum il-ġurnata fl-ittri tiegħu meta juża d-data ta' meta sar mexxej tal-Knisja Kattolika. Illum il-ġurnata nużaw it-twelid ta' Kristu bħala punt ta' referenza minn meta nibdew noddu, kif innota ir-Reverendu Dublé. Li dan imbagħad bdew jużaw bil-mod il-mod anke fid-dokumenti uffiċjali din l-era nisranija, l-Anno Domini li għadna nużaw aħna sal-lum li bejwet ieħor jiffissa is-sena ta' Kristu għas-sena 0 mbagħad jibda jkontja minn hemm. Nafu li hemm xi diskrepanza ta' 6 snin anke hemmhekk jiġifieri. Minkejja li llum il-ġurnata l-kalendarju Gregorjan huwa użat madwar id-dinja, dan il-kejl ħa sekli biex infirex il-barra minn dawk il-pajjiżi tradizzjonalment kattoliċi. Dublé innota wkoll li l-kalendarju oriġinali Ruman kien jinqasam f'għaxar xhur, iżda żewġ imperaturi żiedu xahrejn ma' dan bil-ħsieb li jirranġaw din id-diskrepanza. Giulio Cesare imbagħad semma ix-xahar meta twieled Lulju għalih, ġifier biddel l-isem tax-xahar. L-istess għamel is-Senat fil-każ ta' Awgustu. Il-kumplament għal aħna ngħidu Septembris, is-seba' xahar għadu minn mindu s-sena kienet b'10 xhur. Oktobris aħna għalina huwa l-10 xahar, imma huwa 8 xahar f'ismu, Novembris id-9 xahar, Deċembris l-10 xahar.